Ara jiena fil-bieb u qiegħed inħabbat. Jekk xi ħadd jismani u jiftaħ li l-bieb, jiena nidħol għandu u nikol miegħu u jikol miegħi. Qegħdin fil-Kappella tal-Università ta' Malta, hawnhekk kull nhar Terba' ikollna ħafna studenti li jiġu fin-nofsija għall-quddies u mbagħad wara fis-siegħa ikollna l-ikel għal kulħadd. U kull nhar Terba' jkollna daqs 100-120 żgħażagħ Maltin u barranin hawnhekk qegħdin jistudjaw l-università biex niklu xi ħaġa flimkien. Nibdew b'mument ta' talb u riflessjoni u mbagħad wara niklu flimkien. L-ikel jagħmel mirakli. Kif smajna f'din il-qarrija dak kif qrajna, Ġesu kien jilqa' n-nies għandu u imur jikol għand in-nies. U waqt li qed jikol magħhom, ikun jista' jitkellem magħhom, isir jafhom, jagħmel ħbieb magħhom. Hawnhekk nipprovaw nagħmlu l-istess, waħda mill-iktar strumenti li nużaw hawnhekk fil-Kappella tal-Università biex niltaqgħu man-nies. Fuq practical u f'ambjent tajjeb fejn kulħadd iħossu welcome, m'hemmx isbaħ milli tkun tista' titkellem fuq l-affarijiet personali tiegħek kif ukoll fuq il-fidi tiegħek. Din is-sena hija sena ġubilari, din il-kappella ntażel bħala waħda mill-kappelli u knejjes ġubilari minn Monsignor Arċisqof u hija unura lina u hija privileġġ għaliex diġà ġew ħafna nies qed ikomplu jiġu nies biex verament jirċievu l-maħfra, jirċievu tama ġdida, jirċievu skop ġdid fil-ħajja tagħhom. Din hija sena sabiħa għalina l-insara u għandna ta' xiex inkunu grati ħafna. Waħda mill-isbaħ affarijiet li qaġrat li bħala saċerdota lija huwa li nilqa' n-nies għandi biex jieklu u mur nikol għand in-nies. Għax meta tidħol fl-intimità man-nies, hemmhekk issir tafhom, isir jafuk u tista' titkellem fuq Alla. Għalhekk għal kull min qiegħed jisma' tajjeb illi nirriflettu din is-sena kif jien nista' nirċievi tama ġdida u ħajja ġdida fil-ħajja tal-fidi. Xi drabi jiġru affarijiet fil-ħajja tagħna sfortunatament li forsi permezz tagħhom nitilfu ftit il-fiduċja f'Alla, jew fina nfusna, jew nitilfu t-tama. Kif nista' din is-sena nerġa' nitwieled mill-ġdid fil-qalb tiegħi u fil-ħajja tal-fidi tiegħi.